Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat qiegħed jibki id-dmugħ tal-kukkudrilli dwar il-frame-up e-grant. Jeħtieġ li Joseph Muscat jieqaf jilgħab il-noli, jieqaf dan il-lob ta' ħabi, jieqaf dan id-dmugħ ta' kukkudrilli. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Lulju tas-sena li għaddiet dwar l-inkjesta e-grant, Dr. Muscat der viżibilment emozjonat huwa u jaqra l-konklużjonijiet tal-inkjesta li xejnu għal kollox l-akkużi folots li saru kontriħu familtu. Episodju ikraħ anke fuq il-pajjiż minħabba riperkużjonijiet li ġabet magħha il-gidba e-grant li kawża tagħha l-pajjiż kellu jmur għal elezzjoni ġenerali bikrija. Id-dikjerazzjoni ta' Azzopardi tingħaqad mad-dikjerazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fuq Twitter, Busuttil, wieħed mill-protagonisti ewlenin f'din il-gidba, talab lill-Prim Ministru biex jieqaf jagħmilha tal-vittma dwar il-gidba e-grant. Fl-2017 il-blogger Daphne Caruana Galizia allegat li l-kumpanija e-grant hija tal-Prim Ministru Martu lit il-leminija tal-kap nazzjonalista Pier Portelli iddepożita il-qorti dokumenti b'firem falsifikati sabiex issir din il-gidba fil-konfront tal-familja Muscat. Iżda mill-inkjesta tal-imħallef Aron Buġeja ħareġ li saret l-ikbar gidba fl-istorja politika. Fost l-esponenti ewlenin li kien jirrepeti din il-gidba kien hemm l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa li kien imur jirrepeti l-gidba e-grant fl-istituzzjonijiet Ewropej sabiex iħammeċ isem Malta. Iżda Casa b'mod arroganti qamu ħareġ il-barra mill-Kamra meta staqsejnieh jekk huwiex se jitlob apoloġija talli kien qiegħed jirrepeti l-gidba. Zaru Sur Casa tal-li gdibt fi Brussell dwar kumpanija e-grant. Grazzi, ġurnata tajba l-kulħadd. Mhux ħadd tiskuża ruħek tal-li gdibt fil-konfront tal-Prim Ministru meta repetejt il-gidba e-grant? Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.